Fl-isfond l-Unjoni Ewropea għaddejja minn fażi ġdida fl-istorja tagħha, il-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil qabbel Gvernijiet Nazzjonalisti Mal-Unjoni Ewropea. Bħall-Unjoni Ewropea Gvernijiet Nazzjonalisti kienu l-bot minn-nies. Xi kultant jiena nqabbilha mal-Gvern Nazzjonalista l-Unjoni Ewropea ma kienx jitkellem biżejjed fuq it-tajjeb illi kien jagħmel wara x'ġaralna. Għal dan jinbiss wara li l-poplu Ingliż iddeċida l-futur ta' pajjiżu u relazzjoni tiegħu mal-Unjoni Ewropea. Fl-intervista Busuttil fakkar meta kien responsabbli mill-MIC li kienet responsabbli mill-kampanja għad-dħul ta' Malta fl-Unjoni Ewropea, perjodu li tulu ta' direct orders u konsulenzi lil kumpanija oħra li tagħha Busuttil kien direttur u kienet igawdi minn paga ta' 80% aktar milli kellu l-kap taċ-Ċivil u l-Awditur Ġenerali. Żmien li dwaru Busuttil iħossu gburi. Jiena gburi illi jiena stess kont personalment involut biex il-mistoqsija what is the EU in which buha qabel ir-referendum. Fistqarrija l-Partit Laburista qal li dan imur għal kollox bil-kontra ta' dak li tant jitkellem dwaru, anke f'dak li għandu x'jaqsam ma' Persons of Trust fejn bħala kap tal-MIC kien daħħal 17 il-persuna kollha barra miċ-ċivil. Mhux ta' bxejn innota l-Partit Laburista li l-Busuttil ħadd mhu qed jieħdu bis-serjetà, mhux biss għax jgħid ħaġa u jagħmel oħra, mhux biss għax jibqa' jiddefendi nies bħal Toni Bezzina, iżda x'fil-waqt li jagħmel hekk jattakka proġetti bħal dak fil-qasam tas-saħħa li se jagħmlu d-differenza fil-ħajja tan-nies.